U jiena biex indunajt il-furnar minnu, u xinu. L-ewwel darba li sefert. Meta mort sefert l-ewwel darba wara mort ġo fiera, tbelli daw jasbu fil-furnar daqshekk. Daw jasbu daqshekk. Meta mort l-ewwel fiera inti? Xi 38 senina. Kemm kien importanti għalik li sifirt? L-ewwel darba mort waħdi. Mort waħdi. Għax kalli ħija kbir kien jagħmel li siefer biex titgħallem. Min kien jgħidlek hekk? Ħija l-kbir. Sawa. Jiddi siefer. U darba sebt li hemm fiera Milan, qedlu mmorru. Qedlu hemm fiera Milan. Għalli issa ma nistax għalli għandi marra l-isptar. Kienet daħlet xi xerej qabel kien se jkollha tarbija u rġet tistrieħ. Qedlu min ħammur għalli hemm minn sejra u deċta. Qedlu mmur u mort Milan waħdi. Qabel ma mort trid tinqattal biljett. Ndunajt. Mbagħad il-bambirriet. Għax vera tittejruħu. Hemmhekk niltaqa' ma' awċi Mastru Taxxa Milan. U qatt miegħu. Fej l-airport? Il-fiera. Sawa. X'fiera kienet? Kienet daqsxejn minn kollox, imma kien hemm fuq il-forn. U tala fuq l-injam. U tajt miegħu. U ħadd idea ta' fiera x'inhi l-ewwel nett, ma nafx x'inhi fiera. U anke hemmhekk rajt il-furnar stmat. Dan il-Mastru Taxxa kien jaf Italjan, kon fuq l-istens tal-furnara, u l-għodda tagħna, u ngħidlu hekk u jistaqsi u jagħmel u jduru magħna u jistaqsi u jkellmuna. Ħadd pjaċir. Tillaħu tgħix differenza. Għax differenza għat il-furnar stmat. Bat meta mort il-Ġermanja l-ewwel darba aktar iġġennent. Mort Liba. Is-sirru kull snin, das kemm kbira. Allum ġew it-tfal minn hemm mara llum. Mill-Liba, Bassjan kien hemm. Meta rajt dik l-istima li furnar milla sazzeta jaħsbu fih, milla sazzeta. Qed malaħna. Van 5 lira titmu tqassam il-ħobs. U tittaħdem bil-lejja u titħaddem il-mara u t-tfal u kollox. Aħna konna mhux tatti l-dinja u qas tar-raba u qas ħames ma nafx fejn konna. Għadna. Klem affarijiet oħra li xxukjawk meta mort barra. Dan li kienet xokk kulturali għalija fuq li rajt. It-tibdil li rajt minna għalim. Xokk kienet. Xokk. Għal-mod, għal-mod kif għattajt int kif jismaw il-furnar. Smat. Għal-teknoloġija, nimmaġna. Mxek. Kienet differenti ħafna. Jina, u Malta qabel ma sifert l-ewwel darba xtajt Magna Slicer. Dirrit ngħidlek, di slicer li ġibta b'ġdida, wara xi snin kelli bżonn nirranġa ġabta nirranġa u ndunajna li kienet second hand. Rebuild. Mhux ta' barra ta' qbina, l-aġent Malti ta' qbija. L-aġent Malti kien jabsa jbeli. Għattifem, għal-firi għalek tajb, għal-firi tmur tixtri d-diret ta' rabajnejk. Tażel, jekk irrid nixtri dal-oġġett, hemm 6-8 minnu xtara ta' ġiddi differenti. Kif tipproċessa xaġa bħalik? Meta jiġrilek xaġa bħalik li da suppost xtralek xaġa għaw, beħlek xaġa ġdida. Ma fotik. Ejja, serqek hu. Tħoss li serqek, tħoss li nqastinti, tipo tħoss li nqastinti għax missek għat iktar attent, jew u missu kien iktar raġel. Missu raġel, jena fimni. Kontu konfrontajtu fuqa? La. Ma morx għandu. Taqta u daqsek. Taqta u mal-mejtin. Mal-mejtin. Mela, tlaqna?